Fil-messaġġ tal-Urbi et Orbi f'jum il-miliet, il-Papa Franġisku qal kif il-vaċċin kontra l-COVID-19 huwa raġġ ta' dawlu tama u appella biex ikun disponibbli għal kulħadd f'kull pajjiż madwar id-dinja. Oggi, in questo tempo di oscurità e incertezze per la pandemia, appaiono diverse luci di speranza, come le scoperte dei vaccini. Ma perché queste luci possano illuminare e portare speranza al mondo intero, devono stare a disposizione di tutti. Il-Papa Franġisku qal kif Ġesu Bambin twilet għal kulħadd u għalhekk nistgħu nsejħu lil xulxin naħwa ġejjin minn fejn ġejjin. Semma kif jixtieq li jiġu indirizzati d-diffikultajiet ikkawżati mill-pandemija, speċjalment nies li mardu, dawk li tilfu xogħolhom u min spiċċa vittma ta' vjolenza domestika. Fil-messaġġ tiegħu l-Papa Franġisku saħaq fuq l-importanza għall paċi madwar id-dinja, għal kif din is-sena pajjiżi bħal Sirja għaddew minn żminijiet aktar diffiċli, hekk kif minn barra l-gwerra kellhom ukoll pandemija xi jikkumbattu. Il-Papa talab ukoll għal paċi fil-Libja. Il-Papa Franġisku appella biex f'dan il-miliet insibu lilna nfusna flimkien mal-familji tagħna.